Dan il-programm qed jittella bil-għajnuna ta' Avon Cosmetics, Domestika u Nexos. Int min int huwa produzzjoni mtella mill-istudenti tal-Higher National Diploma fil-Media fl-Istitut tal-Arti u d-Disin fi ħdan l-Emcast. Inselmilkom eżis telespettaturi nilqakom għal programm ieħor Int min Int. Fil-programm tagħna tal-lum ser nitkellmu dwar l-ambjent. Intom kontu tafu li Malta tikkunsma 400,000 tunnellata ta' skart li tiġi ekwivalenti għal 3 grounds tal-futbol, ħafna u veru. Tajjeb illi intom stess minn ġewwa djarkom tibdew tirriċiklaw l-iskart sabiex il-post li ngħixu aħna fih inżommuh nadif u vera wara kollox. Propju l-isfida li tajna lill-4 personalitajiet tagħna ta' din il-ġimgħa titratta dwar dan. Ħammorru ġewwa l-Belt Valletta, samnihom żewġ timijiet u ħallejna f'idejhom. Ħanaraw x'għamlu. Nistankum naf ġej tagħmel qudiem Kastilja man. Mhux kif jagħmlu kulħadd hi, ġejni għodda xejn ħelu hawnhekk. Jaħseb qed tistenna Joseph Muscat, my friend. Aw George ta' fil-mirraj dieħel il-barakka. Limmi. Lil Michel Muscat u għandha biċċa ta' qaqqa pulita fuq rasa, qed pulita l fuq hekk. Bob Styles? Mela, ara jimblow jaxxar dan ir-rija. Żomm waħda din għax għandna taska, bellawna taska. Min balla ħolna Joseph hi? F'dawn hawn. Għaluli biex ngħidulhom il-boss. Il-boss. Ħanaqra ħielek. Aqra li hi. Eżis Giorgio Pawlu, intom ġejtu mażura biex tipparteċipaw f'din l-isfida. L-ordni li qed tingħata lilkom hija li tiġbru L-ordni. kemm jista' jkun skart minn ġolla tal-Italja għandkom issibu miktuba fid-dettalji ta' taħt. Infatti għalhekk ġib dawn l-affarijiet għax tagħmilna wkoll. Għandkom biss nofsija ċans. Importanti li tiġbru kemm tistgħu skart. Min jirbaħ se jiġi premjat. Lokalità Belt Valletta. Ħin mill-10:30 sa 11 filgħodu, my friend. Ma nofsija biss għandna Pawl. Tank, Ma tal-ħammur nimxi, forse nimxi. nipuxaġa. Ma rbaħna xejn men. La, darba baħta Super 5 ma bqiegħed marbaħ xejn hi. Domx, mandak ċaċa affarijiet daw, kaptu nofsija biss, għanna biex namlu għadha l-ċaċa. Bring me down, your love's too high. Bring me down, can't none. Bring me down, I said. Bring me down, can't none. Bring me down. La, ġib Għandi jixru jena la. U għija nżommu għek, mux kollox. La, fazzit, la. If you feel like a room without a roof, I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. I'm happy. Clap along if you feel like that's what you want to do. I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. I'm happy. Clap along
Għax naħdmu, fatt. Hello? Fatt. Ah, Jennifer, hey. Ejja, manna xogħol, għandna vera t-tikħija. Yes, I'm covering my ears like a kid. When your words mean nothing, I go la la and can we go back? This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over, so we put our hands up like the ceiling can't hold us. Like the ceiling can't hold us. What else is there? Talk dirty to me. Right. Oh. اسمع عييت هنا Anka jien vera jgħid Allora. ħanejlek. Asma ħanaqdax, asma nbudax xejn tal-loba. U għalli għabmir ma t-jamel xejn. Sa ħanaqdax, ċaw. Ejja, u menna, jaħasra, ma għamil xejn. Serja taħfazzi, għax ngelba kittara għaxċara. L-liftir, jaħallu, ma t-ċarri. Għabolja, bazzi. Kif jgħamil? U kif taħsbu li marru, insomma naħseb aħjar jgħidulna u mhux veru. Propi nsabu mija hawnhekk fl-istudio, għandna lil Liam, lil George u anka lil Fazzi! Grazzi ħafna tal-ilqajtu l-istedina tagħna. Mela, l-ewwel nett, l-isfida. Kif mortu fl-isfida li tajnikom aħna? All right. Joġobni bħala program. Sorry. Bħala sfida propjament naħseb hu. Mux program da. Program, però intu ħattu sem fl-isfida. Ma ta' morna l-bert nixbru l-imbarat. Diki. All right. L-iskart. Efem, ma mel xeju, eh? Ma mel il-ħan kollu fuq il-telefon. Jien għamilt kollox. Jien kollu fuq il-telefon. Fil-verita anka jena, Paolo ma għamel xejn, jien għamil kollox. Ara, rajtu? ċampelle ħirri ħorħi għax jgħat fuq xie programmu, xara bank da. Int minint. Naf minnik, għalix. Il-programm jismu int minint. Ħanaqta ħiet Għata xenu paċenza, nkomplu ta' jek jożbok. Grazzi. Mela, ħan nitkellmu daqsxejn dwar ir-riċiklaġġ għaliex wara kollox dak li għamiltu intom ġewwa l-Belt Valletta, kemm tirriċiklaw ġewwa djarkom? Ovvjament, ma biex tirriċiklaw. Dak li ġbartu, l-iskart. Ma nafx xinu jgħajti. Le? Għanax brusibel hija morna. Hemm bżonn jaqgħu nallimkom xi tfisser il-kelma Mhux aħjar fatt, mhux aħjar. Li tisseparaw l-iskart ħalli ovvjament imbagħad ikun jista' jsir xi ħaġa oħra minnu. Esma, nejjem musta l-indaħallek, so għek ta' tajdek kajdek, kemma safejna fien klaċ ta' din naħa jkun. Tajjeb. Għalissa mhux qegħdin fuq ix-xogħol tiegħek, però. Ta' ġifieri qed nitkellmu dwar xi ħaġa oħra, mhux dwar il-karozzi. Ejja, ħammorru. Mela, tisseparaw intom ġewwa djarkom tagħmlu riċiklaġġ. Għadna maħħas issa. Għadna maħħas issa. Xej. Dwar il-ħwejjeġ żgur ma tirriċiklaw. Di tal-ħwejja ġena, ara naqra. L-axħar darba rajt nibbaw tfiet bil-qalziet tal-baqra. Għax di ta' summer collection di. Tajjeb, issa rajtni. issa s-sajf. Arana għal-bajsab ta' saqajja. Għala man. Jieġmi. Ulid veru. Unna ta' fuq xi ġara għalek hemm. Għamil biddit l-istajl. Sajfi wkoll, jaqbel ħafna. Tibben jgħidullu, tibben. Hairstyle ġdid, proset. Tibben. Isma, jimporta ngħidilkom ta' daqsxejn messaġġ għax bla dubju ta' xejn in-nies minn għandkom ħajfmu ħiżjed sewwa. Ta' messaġġ biex jibdew jirriċiklaw.
Messaġġ li nies dirett ġol kamra jekk jogħġbok. Kolla nibatilhom messaġġ. Le, Kolja faz. mhux ħad tiġi kolja b'xejn anzi din tajjeb. b'xejn. B'xejn ħanħallas jiena liha. Alright, mela, fil-każ inħallsu lej kamera 1 tajjeb, inħallsu lej kamera 1. Kara, dek. Dik it-tuta jtajid. Le, one day. Wan il-kamera hi. Il-lostri, naxku għam fija. Laħja nibdew daqsxejn messaġġi ta' jekk jogħġobkom. sorry. Nibdew minn għandek li hemm. Jena nishtiq nsalli għal-ommi, għalli naf li kwaqt tarani, għax kull program l-immur tarani. Ejja. Thank you ma, tal-appoċ. U dwar l-iskarċ tgħidilhom lin-nies? Ma batni fuq si wahda għasaf sajdilom fuq l-iskart. L-iskart waħloq sew ma' television għax jinqatalek. Li faz, ħanajdulom. Tajt qalbi, aħjar għaddu għalik naħseb. Zibel l-skart, ejdlom. Mela, fazi, irreċeklaw, għax meta t-reċeklaw, tifrankaw. Tifranka għal-flus u tifranka ħejja, tifranka mill-ambjent li jkun għu ħsara. Fazi, Vera, tajjeb. Ġorġ, inti tajt xi ħaġa oħra, żid xi ħaġa oħra. Dejjem irriċuklaw u toqgħodux tużaw affarijiet ġodda, użaw affarijiet antiki, pereżempju, toqgħodux isibu mara ġdida, użaw il-mara ta' seħibkom. Minuta ħanifqu hawnhekk dwar din ħaġa. Ħanerġa' naqleb daqsxejn dwar l-isfida jiena, min taħsbu li mar l-aħjar però, ma ninsewx il-Pawlu li kien magħkom, u li ovvjament illum ma setax Pawlu ikun kien magħna. strumentali, Pawlu. Ejja, jen naħseb illi jena bejnetna t-nej, għax dak ma mel xej, ħankollu fuq il-telefon. Nifhem, jiena naf il-xatt li ma m'għamel xejn, però għax Ġorġ u Pawlu fim minna waqfu għal daqsxejn ta' break. Meta suppost kienu qegħdin jaħdmu, aħna qegħdin fil-Union ġbin dika ħabba l-collective agreement hija. Ma kollek ta' agreement, no. Xajdulu. Kollek ta' agreement. Għal-muħda xejn, ngħidu xejn. Collective agreement hija. Collective agreement. Għazem voice ma nagħmel, għazem wara kollek karajni. Mela, jiena ovvjament nixtieq nirringrazzjakom ħafna tal-li oġobkom tiġu. Qed jgħidu li għandna xi kollegament ma' Pawlu, mid-dera kien biżi ħafna. Pawlu qed tismani? Pawlu. Hello Jurgen, all righty. Sorry Jurgen, ma stajx niġi fil-studio miegħekom ma nqbad daqsxejn xogħol u daqsxejn busy ħafna jiena ħafna busy, sorry, dispjaċini. Jurgen, nixtieq inselli għal kulħadd li qed fl-studio, all right, kulħadd all right. Skużawni ma stajx niġi, ma daqsxejn busy nqbad xogħol. George, ara moħħok hemm ħatirbaħ, sieħbi, wekk ikun hemm daqsxejn ta' parti ġib il-bezzun għax għandu ġuħ. All right, isma' ħanħallikom għax vera busy, jiena. Vera kien mabut xogħol u fil-fatt. Għiddib sejbek, jaffas. Ħafna. Isma vera għandna parti wara. Kif jispiċċa l-programm, mela. Ejja. Bħal programmi oħra, jkun għal-parti. Il-bezzun il-Pawlu għax jew għalih dak. Mhux problema xejn. Hello, Jennifer. Ndaw iż-żar ikolkom pizza. Konna wkoll. Jennifer għandhom għax għandna parti. Taħi. U le għax ħajkun għaw n-nisa? Le. Il-kamera persons għandhom qalbi. Ta' narak iktar tar, ċaw. Sewa, ħajkol minn fuq. Nadurajjen. Ara, parti mill-parti ser ikolkom ukoll rigal tajjeb. Grazzi l-sponsor tagħna tal-li ġobkom tiġu miegħi fl-istudju. Vera sabiħ dar regal, thank you. M'hemmx imniex. Kif taf? Ma nafx. Issa ngħidilkom wara x'inhu tajjeb. Jiena minn hawnhekk ħanibat lilkom it-telespettaturi għal waqfa qasira bqgħu magħna però sa tfadal ħafna affarijiet taraw, ibqgħu hemmhekk. Mhux kulħadd għandu x-xort illi iħares lejn il-ġmil tal-Belt Valletta matul il-ġurnata l-ħin kollu. Propju fil-feature li jmiss ser immorru għal vjaġġ maġiku ġewwa l-Belt Valletta matul il-lejl. Ħa naraw flimkien.
U kemm hija ħaġa sabiħa li nħarsu lejn l-ambjent tagħna mill-lajn ta' turist u x'veru. Biex bekk wara kollox ingawdu u anke napprezzaw il-ġmieli li għandna madwarna kif ukoll il-ġmieli li ngħaddu minn qudiemu ta' kuljum. Mill-ambjent tagħna sa ser ngħaddu għall-ambjent tal-annimali. Attriċi minn sensiela televiżiva naqdet magħna din l-esperjenza, però bqgħu magħna, eżattament wara din il-pawża qasira. X'għandhom komuni drama, il-fotografija u Nature Trust. It-tim tant minn ta' għadhom f'wieħed sabiex jibgħatu messaġġ ċar dwar l-ambjent. Ħanaraw flimkien. Dak kien l-ewwel proġett simili li għamiltu minħabba Nature Trust u l-proġetti li għamlu li għal-Malta. Kif kontattjajtuni u għattu li nagħmlu xi ħaġa l-Nature Trust, l-annimali nħobbhom, ġifieri xi ħaġa biex noħorġu naqra awareness fuq il-ħsara li qed nagħmlu għall-annimali. Nature Trust Malta ilha waqfa mill-1962 fil-fatt hija waħda mill-iktar antiki li la taħdem fil-qasam ambjentali u llum taħdem fuq 4 oqsma prinċipali. Għandna dik tal-immaniġġjar ta' siti li huma kollaġġiment importanti fejn nieħdu ħsieb il-habitat ta' dawn is-siti u anki nagħmlu xogħol ta' konservazzjoni. Għandna xogħol f'edukazzjoni ambjentali fejn għandna programmi bħal ekoloskola, gwidi fil-kampanja pereżempju għan-nies. Naħdmu wkoll fuq salvataġġ ta' annimali feruti, annimali slavaġ bħal huma l-fkieren pereżempju, il-qnifet, il-frifet il-lejl, fnik slavaġ dawn nieħdu ħsiebhom u meta jfiequ narġgħu nirrilaxxawhom u mbagħad bħal kull qagħda oħra noħolqu kuxjenza pubblika fuq l-importanza tal-ħarsien tal-ambjent in ġenerali għaliex dan jeffettwa l-kulħadd ġenerali wkoll. ċetta dan il-photoshoot kien li nsibu post abbandonat u l-modella tirrippreżenta l-annimali li l-abitat tagħhom qed jiġi meqrut mill-bniedem. Deċidejna li noħolqu tema biex nuru kif li mhux qed nagħtu każ l-ekoloġija tal-abitat tagħna qed jaffettwa lill-annimali. Biss però jekk għandha ħanpoġġu annimal, mhux se nuru xejn. Irridu nuru fuq persuna il-ħsara li qed nagħmlu viżavi għall-annimal. Jajna li nofs ikollu angelic states, xar nadif, xar pulit, xar kurat, make-up sabiħ, plain, u noħorġu l-features taħħa, pero provajna noħorġu li on the other side joħorġu corruption tal-ħsara li qed nagħmlu. Però sempliċi. Fuq in-naħa fejn qed jiġi corrupted min-naħa tal-pollution, tal-destruction of habitat, deċidejna illi inħamġu ula, intellawula, il-ħmieġ, il-ġilda tiġi corrupted, timmoffa. Ħiġna wkoll bl-idea li qed tikbi żejt bħala provajna ndaħlu anki s-simboliżmu tal-ħmieġ li qed nitfgħu fil-pollution tal-ilma,
il-pollution tal-libħra tagħna, tal-foresti. Allura she's crying, imma she's crying our tikbi l-ħsara li qed nitfgħu aħna miż-żejt. Għall-ewwel ħassejt nistramba, ma mbagħad once tidrambagħad tkun all right. Aċċettajt li nkun parti minn dan il-feature biex ovvjament ikun hawn iktar awareness minn ħadd Nature Trust u nagħti ftit is-sem tiegħi biex dan iseħħ. Biex ikun hawn iktar awareness dwar moħqrija tal-annimali u depletion ta' habitats tal-annimali u nies ikunu naqxej iktar konxi. Il-pożizzjoni tal-modella huwa daqsxejn riġidu fl-istess ħin daqsxejn helpless biex ovvjament tissimbolizza l-annimali li at the end of the day m'għandhomx say u power speri over il-bnedmin. L-area li użajna jissimbolizza daqsxejn dar biex ngħidu hekk isan waqqa. Infatti użajna elementi bħal siġġu u xi affarijiet oħra dekorattivi li jagħtu hints li di se kienet dar. But il-komplement kollu mbagħad huwa rundown ħafna. Infatti użajna dal-ispazju biex jissimbolizza propjament il-vojt tal-ħajja ta' dawn l-annimali. Il-modella kienet easy qudiem il-kamera u femet mal-ewwel xi provajna noħolqu u ma tantx ħadna daqshekk ħin biex aċivjajna r-ritratt li xtaqna. Frenny, she's a very sweet model. I really like the hair. It's really cool. It's very like Meta jkoll il-modella ta' f'dak tkun tista' iktar taħdem ikun hemm iktar armonija flimkien. U f'dak nibajni għamalu. Marija ħdimt tajba ħafna magħha, kien l-ewwel darba li ħdimt magħha. Ma persuna vera nice, ġifieri we got along fine. Brian ħdimt vera easy, ġifieri kien vera easy going. Overall il-photoshoot kien vera tajjeb. Sepp wieħed jitterjalizza l-ambjent illum hija parti mill-ħajja tagħna. Jiġifieri jeffettwana fl-arja li nieħdu nnifs fiha, fil-ħajja tagħna kif ngħixu, fil-mod ta' rekreattiv u jekk aħna ma nitalmux napprezzaw kollox li hawn madwarna ġifieri l-ambjent, mhux biss il-pjanti u l-insetti u l-annimali ma l-ambjent ġenerali ngħixu fih u qed ikun sejr żbaljat u nkunu qegħdin neqirdu l-istess eżistenza tagħna. Daw kollha li jikkuntattjaw jew nkella jgħinu b'xi mod jew ieħor lin Nature Trust tistgħu tagħmlu dan billi tċemplulhom fuq 21315150 jew nkella tibatulhom fuq l-indirizz elettroniku info@naturetrustmalta.org. Jiena minn hawnhekk ma tfadalli xejn li filli nagħlaq dan il-programm. Grazzi l daw kollha li jagħmlu dan il-programm possibbli, però tajjeb il nfakkarkom fil-paġna tagħna ta' Facebook, Media Cast MT. L-appuntamenti għal magħkom għal bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Grazzi ħafna tal-li segwejtuna. Ciao ciao.